F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. L-ewwel mistiden tagħna, Kejn. Isek bħali tħoss il-Bart, Kejn. Taħsiblu naqra vera? Iva, u x-xaler nħobbhom il-kuluri tagħhom. Mhux hawn tibda titlalek il-pressjoni Splużjoni ta' kuluri wkoll. Ukoll. Il-ħajja tajba wasanna l-aħar tax-xahar konna qed ngħidu però jiena għadna qasiltajna din is-sena. Ħlif qegħdin bil-vaganzi tal-miliet fil-festi u ħlif diġà kważi għadda l-ewwel xahar kif konna nitkellmu. Kredibbli kif qed jitilna żmien. Miegħek nitkellmu dwar suġġett li nippreferi kieku nista' ma nittrattawx jew nista' ma nitkellmux dwaru għax il-lob tal-azzard, il-betting biex ngħiduha bl-Ingliż, saret isa sitwazzjoni li qiegħda timraħ u tikber aktar. Anke ħabba li għandna llum il-ġurnata ħafna ċess għal diversi affarijiet jekk qabel bil-fors trid tmur f'post partikolari biex tilab, illum at the tip of your finger things tips tista' tagħmilha. Yes, you're right. Issa kien illum ħatni fit-tema ta' min jabbuża f'dan il-vizzju, però fuq il-post tax-xogħol. X'inhi s-sitwazzjoni? Yes, il-persuna mingħajr ebda dubju ġor magħha kemm il-preġi u kemm id-difetti f'kull ħaġa li tagħmel f'ħajjitha. U nġorru magħna wkoll l-attivitajiet kemm li jtuna pjaċir u speċjalment li dawk l-attivitajiet li fihom ikollhom dak ir-riskju. Imma l-aktar ħaġa li tista' tgħid tokor lajn hija li l-persuna ġor magħha riperkussjonijiet. Riperkussjonijiet ta' f'dan il-każ eċċessività. Meta persuna taqa' patoloġija, ġifieri li tkun qed tatwa l-attività tal-lob tal-azzard b'mod rikorrenti u sfortunatament tkun qed tbagħti riperkussjonijiet finanzjarji, fiżiċi, emozjonali, mentali. Koll effetti negattivi. Koll effetti li mhux sigriet li nqattaw il-maġġoranza tal-ħin tagħna fuq il-post tax-xogħol illum il-ġurnata u reperkussjonijiet ta' ċertu attivitajiet li aħna nagħmlu fil-privat inġorruhom ukoll fuq il-postijiet tax-xogħol. Allura tajjeb li nkunu konxji ta' dan, number one, u nkunu marfin sew ta' kif nistgħu nittekiljaw ċertu każijiet li jinqalgħu wkoll fuq il-postijiet tax-xogħol Stef. Tajjeb li malma hemm barra managers li jkollhom ħaddiema taħthom jekk ikunu konxji ta' ċertu imġieba isaqsu wkoll ċertu mistoqsijiet. X'inhi din iċ-ċertu imġieba? X'inhuma l-alarm bells? Ikollok eżempju persuni ħaddiema li fejn qabel ikunu on the clock fuq il-post tax-xogħol tibda tesperjenza każijiet ta' assentejiżmu. Ħafna sick leave pereżempju li qabel persuna ma tirrikorrix għalihom, imma mhux biss dan. U x'inhi raġuni li persuna li jkollha dan il-vizzju tibda tuħu sick leave? Għax tkun sick? Eżempju, tkun qed tbagħti minn ċertu riperkussjonijiet mentali jew fiżiċi ta' tali attività. Tgħidli kif tkun taf. Pereżempju, persuna mhux biss tibda tieħu ammonti kbar ta' sick mingħajr ebda raġuni, imma tibda tasal tard fuq il-post tax-xogħol titlaq kmieni. Il-break ittawlu mingħajr ebda bżonn. Biex ngħidu kollox jista' jkun hemm raġunijiet oħra biex persuna tagħmel dan l-affarijiet. Dubju. Għax anke jekk fejna fin ikollha fejna fina imħabba ġdida, daqqa waħda fejna fin tibda torqod naqra iktar tard, ikollha ġen biex tmur id-dar, lele. Ġifieri biex ntuha naqa' stampa minn kull naħa. Ir-raġunijiet li tibda tagħti ma jibdewx jagħmlu sens. Tibda tinnota li l-ħaddiem partikolari jibda jikdeb. Jew inkella, eżempju ieħor, jibda jitlob il-paga minn qabel.
Jew inkella jibda dejjem qajjem is-suġġett tal-lob tal-azzard fuq il-post tax-xogħol. Eżempju, team building activities dejjem jissuġġerixxi li jsiru fis-sfond tal-lob tal-azzard. Dan kollu tajjeb li il-managers iżommu f'moħħhom u kemm jista' jkun jużaw it-tattika tal-komunikazzjoni, jitkellmu mal-persuna. X'inhu jiġri għaddej minn mument ħażin f'ħajtek? Normalment il-persuna tkun għaddejja minn dan is-saram tibża titkellem. Għaliex għax tgħid jiena eżempju għaddej minn vizzju u se nsib tkeċċija wara l-bieb. Meta aħna nisħu bħala fondazzjoni u mhux aħna biss is-sabiħa li aħna nikkollaboraw ħafna mas-setqa u tajjeb li number one inneħħilhom il-kappella x-xogħol tajjeb ħafna li huma jagħmlu. Imma tu insemmi il-programm tagħhom Safe. X'inhu dan il-programm Safe? Dan il-programm jirrikjedi li prevention officials tas-setqa iduru Malta u Għawdex kumpaniji tax-xogħol u hemmhekk jagħmlu preżentazzjoni fuq vizzji u l-aktar ħaġa importanti li issir policy ta' vizzji fuq il-post tax-xogħol fejn din il-policy tiġi reġistrata b'unjen tal-ħaddiema bħala middle person bejn il-kumpanija u l-ħaddiema. Għaliex din tiswa ta' ġid, Stef, għax jekk inti kollok dak il-każ partikolari u dak il-każijiet fejn inti kollok ħaddiema li qegħdin isofru minn vizzi, nerġa' ngħid, it-tkeċċija mhix soluzzjoni, iċ-ċans għandu jingħata mill-kumpanija biex il-persuna ssib is-support u ssib l-għajnuna meħtieġa, ikun hemm policy bliġi adegwata, imma jiena dejjem ngħid Stef, il-kumpanija tagħtik iċ-ċans u inti dak iċ-ċans trid tieħdu u tittieħdu għal ġid mhux biss tiegħek imma kumpanija. Minna mat li jista' jkun li il-persuna tiġi tajlek għax għandi dal-vizzju. Naħseb huwa diffiċli ħafna biex persuna tammetti li għandha vizzju, naħseb, f'kull qasam ta' ġifieri l-hum ovvjament qegħdin nirreferu għall-lob tal-azzard, però ħarsu naqali l-ħajja tagħna. Illi nemmen li kulħadd għandu xi naqra vizzju, sa jew għax tikol difrejk, jew għax tħok rasek, jew għax dawwar xarek mażub, daw kollha huma vizzi. U inti tibda minn xi ħaġa li qed tagħmilha għax ġiblek comfort, għax ġiblek kumdità, ġifiri fejna fina, jek jena nħokk idejja l-lum, għax jek nħu pjaċir nħokka, jek għada bda nħokka, emmek servizzju. Imħandum biex nammettin li servizzju, ġifiri ħanibda għax nibda nħoġ id-dem, probabilment ħanammetti li servizzju. Naħseb bil-lob tal-azzard, specialment, meta ħna bombardjati, għalix jena mettu l-medja madwarna, ma tpinġeħx bħala xi ħaġa negattiva, anzi pjuttost very glamorous u minn koll aspett, ġifieri ngħidu. Sewwa tgħid bla dubju, jiena dejjem nirrepeti l-aktar żewġ passi importanti u l-aktar żewġ passi diffiċli li l-persuna number one tammetti li għaddejja minn saram tal-vizzju. U t-tieni punt, it-tieni pass importanti immens li l-persuna tammetti li għandha bżonn is-support. Fuq il-postijiet tax-xogħol hija norma li inti forsi titkellem mal-kollegi tiegħek. Vera, xafna traf fuq il-post tax-xogħol taf isek taqsam qalbek ma dak li jkun. Yes, imma kważi l-aktar persuna importanti li għandek titkellem magħha huwa l-persuna li bil-Malti nsejħula ta' fuqek. Ġifieri, jekk inti tkun għaddej minn saram tajjeb li il-manager tiegħek ikun jaf minn xiex inti għaddejja, l-post tax-xogħol ikun konxju tas-saram li tkun għaddej inti, imma tisti persuna tamba ħafna Isma' qegħdin naraw sattant in-numru li huwa l-linja ta' support nazzjonali l-1777. F'dal-każ ejja nassumi li inti kollega tiegħi u qed tirrealizza li qed naġixxi b'dan il-mod. Jekk jiena nċempel fuq dan in-numru, x'tip ta' gwida tistgħu ttuna isma' l-kollega tiegħi qiegħda taġixxi b'dan il-mod smajt fuq it-television għandi dubju x'nista' nagħmel.
Yes, l-aktar ħaġa importanti, one kif qed tajjeb ħafna inti li l-kollega tinduna li għandha problema. Ġifieri hemm mod li jiena jkolli issues nitkellem mal-kollegi tiegħi imma at the end of the day jiena ma nammettix u nibqa' nieżel għan-niżla. Number two li l-persuna tkompli tikkomunika mal-ivvizzjat għaliex l-ar ħaġa tista' ssir li tinqata' dik il-komunikazzjoni għax jista' jagħti il-każ li l-persuna hemmhekk tkun qed tistrieħ fuq il-post tax-xogħol u fil-ħajja privata ma jkollix moment titkellem. Mhux ħaġa contagious, jiġifieri dak li jkun m'hemmx għalfejn jibża. Lanqas xejn. U number three, ikun hemm il-persuna tħeġġiġa biex tqajjem is-suġġett mal-persuna inkarigata ta' fuqha li kemm jista' jkun titneħħa dik il-biża' li t-tkeċċija hija s-soluzzjoni. Irid inkun ċara hawnhekk, il-kumpanija tagħtik iċ-ċans tgħinek fittex is-support imma mbagħad ma tistax inti mis-sabba tieħu lit ukoll. Relevanti imma mhux relevanti fuq da suġġett. Naf li hawn ċertu regolamenti fuq kif jiġi reklamat, forsi suġġett tal darbohra ta' ma nqajjem naħdal. Naf kif jiġi reklamat il-lob tal-azzard, naf li għandek ċertu ħinijiet li ma jistax jiġi kif għandu jkun. Imma la darba, per esempio, naf li l-Broadcasting Authority, l-autorità tal-xandir, għandha ċertu regolamenti li ma tistax. Imma mbagħad għaliex inti fejn għandek postijiet bħal fejn jmorru tfal jaraw il-futbol jew ma waqt logħob li qed tilgħab fuq innoċentament fuq mobile jew fuq tablet jitilgħulek riklami tal-lob tal-azzard. I mean, tifhem x'in nipprova ngħidlek. Jiena naqbel mar-regola, però suppost tkun above il-bord kollha, le? Yes, ara l-aktar ħaġa fiċ-ċert li nista' ngħidlek li hija huwa settur regolat. L-Awtorità Maltija l-Logħob, il-Malta Gaming Authority, tħaddan fiħdana il-Communication Committee fejn il-board ta' dan il-kumitat jevalwa s-sitwazzjoni ta' reklamar fuq radio, fuq it-televiżjoni u anke fuq l-apparat teknoloġiku tagħna u kemm jista' jkun jirregola s-sitwazzjoni. Għandna iż-żejjed reklamar qegħdin mal-medja Ewropea. Jiena naħseb li ir-reklamar qiegħed hemm biex iħajjar. U jekk inti titħajjar għax tara reklam biex tilgħab il-lob tal-azzard, good luck to you, imma żomm il-limitu. Taqbiss il-limitu. Nerġa' ngħidlek vera li reklam jista' jħajrek, imma kif inti tiġi fuq dik il-mejda tal-lob, tkun kapaċi biżżejjed li tgħid isma' jiena infaqt skont il-budget tiegħi u labt skont il-ħin tiegħi. Issa, jekk sfortunatament taqbes il-limitu, is-support qiegħed hemmhekk. U l-fondazzjoni kif taraw fuq l-iskrin wieħed 1777 u tistgħu wkoll taċċessaw iċ-chatline minn fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt. Insellem lek u grazzi. Grazzi lilek. Naħseb għandna appunt li kien fih lok li niddiskutu aktar, imma għandi vizzjonamila u hija, ma rġax niltaqgħu kallajli. Narawk. Grazzi Kejn.